Nilqakom fl-istazzjon tal-One, jiena Paul Ann Vella u minnaw ftit sekondi oħra jibda l-programm Better Living. Għand pet lafta li klin minn barra li jintista taħsel il-kelb tijak fi self-service dog wash, issa qed joffru wkoll servizz ta' grooming, fejn il-kelb jew qattus tijak jingħata l-akbar attenzjoni. Issib servizz ta' tqaxxir, ħasil, tindif tal-widnejn wejn il-glands, kif ukoll tuħ ta' dwiefer. Kollox bluzu ta' prodotti tal-aqwa kwalità. Għal appuntament ċemplu 27-418-812 jew irrikorru personalment għand pet laf triq Dunkarm li klin ħdejn ir-roundabout ta' Ħallija. Falsons, Bathrooms and Ceramics, Psyla Street, Santa Venera. Ta' tkun qed tippjana l-ikla tiegħek, ftakar li Prime Meat Shops joffrulek għażla kbira tal-aħam għal dieta bbilanċjata. Ixtri bil-aqal u żomm saħħtek dejjem f'moħħok. Għażel Prime, għall-aqwa kwalità, varjetà, servizz u valur għall-flusek. Stil, kwalità u klassi. L-aqwa għal darek. Nilqakom għal-programm Better Living, kif tafu l-programm tagħna huwa mimli. Mimli kull sekonda nippruvaw inġibulkom affarijiet li aħna nisperaw li isibuhom interessanti. Fifatti dejjem ngħidu hawnhekk fuq il-programm tagħna, hekk intkom ikolkom xi suġġeramenti jew mistoqsijiet għal mistednin tagħna, semplement jew tibgħatulna fuq il-Facebook page Better Living TV Show, jew ibgħatulna SMS, jew inkella hemm xi ħaġa li vvintawha milux il-karta. Ġifieri hekk wieħed ikun jixtieq jibgħat ittra, ibgħatulna ittra għal xi ħaġa li tixtiequ intkom u s-intendi aħna nadduwa għal dak li jkun għalli intkom ikolkom ir-risposti li għandkom bżonn. Mela, daqshekk jab minn għandi u mingħandi u ftit sekondi oħra ħajkolli il-Stephanie Falzon u nkomplu nitkellmu kif għandna nseppu d-dar tagħna. Aħna Maltin u Mawċin inħobbu ħafna ħafna id-dar. Kulħadd jaf li jgħix barra. L-Amerikani not that good of a taste, like Stephanie. Imma hawnhekk u Malta, xikultant inħoss li għandna dan Italian touch, dik il-ħaġa, dik il-muża li nħobbu d-dar tagħna, ikun palazz, tkun studio fl-dar. Inħobbu għad-dar. Ħa ngħidlek, jiena inkun il-fieri nitlal fi. U meta nitilgħu dejjem isaqsuna. Jgħidulna imma l-Maltin x'tagħmlu bih dal-madum kollu kemm għex per capita aħna bħala pajjiż żgħir imma l-kwantità ta' nies li għandna nordna ħafna madum u ma jistgħux jifhmu li l-ewwel nett hawn Malta in-nies ħafna minnhom jgħixu fid-dar tagħhom stess. Il-koppji żgħar ikunu xtraw id-dar investew fiha. Allura meta tinvesti f'xi ħaġa tiegħek personali trid l-aħjar, trid tagħżel l-isbaħ tal-aqwa kwalità. U di taffaxxinhom barra minn Malta, aħna l-Maltin veru id-djar tagħna veru żbieħ. U nieħdu ħsiebhom. U nieħdu ħsiebhom ħafna. Fil-fatti Stephanie Falzon ġibtilna wkoll illum ħanitkellem fuq il-madum tal-art. Ħankoplu fuq il-madum tal-art. Għax kemm hemm, ma jkun nisu kont ġew. Apparti li hemm li tant titkellimna fuq il-parke, kulħadd jagħmilli parke biss moda le. Le, fil-fatti that's nice. U qed nibdew naraw l-ewwel itrat u nixtieq ngħid li l-parke sabiħ ħafna. Parke madum, dejjem ngħidu l-madum. Però importanti li hekk taħseb li ħafna minnhom sajdej hekk għażel kamra waħda. Jiġifieri il-kumplament tad-dar tittażel madhuma oħra.
Allura, l-lum ġibtilkom għażliet din hija maduma iddekorata minna stess, għax il-maduma iddekorata ħafna, it-tapit plain, is-sofan plain, anke l-cushions huma plain, jiġifieri dawn huma affarijiet. Ħafna drabi meta tagħżel il-maduma tal-art, jiġu jiena nintaqam ħafna koppji żgħar, right? Jiġu jażlu l-maduma tal-art, għadhom laqas biss jafu. X'sa jagħmlu bħala mara. Jiġifieri il-maduma tal-art mhix suppost tkun waħedha, inti tkun parti mill-kamra inti tittara. Fil-fatti anke meta tiframja xi ħaġa, meta tagħmel frame fuq x'pittura, fil-fatti jgħidulek tażilx wisq. Ma tkunx qed ħares lej l-oġġett, tkun qed ħares lej il-frame biss. Ngħidlek, din ukoll inħobb ngħidha u sa narġa' ngħidla, ma jridx ikollok wisq affarijiet żbieħ. Tinstema stramba. Kontra bikini. Le, ma jridx ikollu kwis affarijiet. Għax inkella lajn ma tkunx ta' fejsa tħares. U minn flok kemm għandha sabiħ tibda tgħid m'għax konfużjoni ta' affarijiet. Verissimu. Ara x'jiġri, ara din issa l-maduma iżjed ċara. Immara il-mejda kemm iżjed. It's more of a statement il-mejda partikolari, differenti. Immissa il-maduma iżjed ċara u wara kemm jidħlu l-affarijiet flimkien. Iġifieri meta nmorru u nażlu il-maduma tal-art, f'moħħna jrid diġà jrid ikollna idea ta' x'inħobbok inħobbu x'il-klassiku, la mara klassiku, la mara moderna, hekk rustika, hekk iridux nikkombinaw ċertu affarijiet flimkien u hekk qed narġgħu naraw il-madum qawwi huwa moda ħafna. Right? Moda ħafna. Però qed narġgħu naraw. Sofan plain miegħu, qed tara, il-cushions huma plain ukoll għax ħafna drabi jkollok sofan plain, tagħmel cushions ħafna mqajmin imma għandek l-art naqra qawwija. Allura mela xi ħaġa oħra titkun jitown it down ħalli ma jkun hemmx, però din hija kamra ara fuq wara din naraw dak il-ħġieġ kbir, hemm ħafna dawl, jiġifieri narġgħu naddattaw dejjem għall-kmamar tagħna għall-qisien. Moda ħafna il-formati, il-qisien tal-madum kbir. Nafu ħafna 60 by 60. Bdejna naraw il-45 by 90, 45 by 90 qegħdin ngħidu. Bitu nofs bi tlet piegi, tlet piedi. Jiġifieri qegħdin ngħidu ftit iżjed l-isfel minn sidrek jekk tkun bir-rifqa. Però ara xi ġmiel ta' tratt. Ettara? Issara meta jkollok kamra ma tantx ikollha dawl. Ara tagħmel xi ħaġa bħal di kemm tixal, kemm tiftaħ, kemm tkabbar. Sewa. Tkabbar għall-kamra. Jiġifieri issa din darba mela l-art più o meno ċara a voljanda disinġo fih. It-tapit ħadu ippikjaw kulur mill-maduma stess, il-kuxin u l-petruna ċari ukoll. Immara x'effett jixal jiftaħu ħa nerġa' ngħid ikabbar ħafna. Jiġifieri ġo post, ġo blokka flets li inti qiegħda naħa tisfel, xi ħaġa bħal di tkabbar ħafna. Tara? Fil-fatt għalhekk qed jagħmlu l-ħitan bojot. Iva. Iva ħafna. Ħalli id-dawl bounces, id-dawl twaddab min-naħa l-oħra u id-dawwal iktar il-kamra. Ma nafx hekk għandix iktar images biex nuru wkoll ħalli nkomplu fuq da suġġett. Oh wow. Mela. Mela, dan huwa post pubbliku. Imma ġibt biex norikom kullum kien. Qegħdin ninnotaw li ħafna madum ħafna vini ġo fihom. Kull maduma għandha vina differenti. U kont qed nitkellem fuq il-qisien tal-madum. Moda ħafna wkoll il-madum 60 by 120. 120 jiġifieri erba' piedi. Ngħidlek sejja kamra. Imma, alright, meta jkunu dan il-format il-kbar net, irridu noqogħdu attenti. Ikollok spazju. Ġo spazju bħal da, sa jidher veru sabiħ. Imma jgħidli inti jkollok kurutur pereżempju ta' 5 piedi. U tqed maduma ta' 4 piedi u ġodda żgħira. Tiġi kera. Jiġifieri irridu noqogħdu attenti li nażlu dejjem il-qisien għall-affarijiet tagħna. Qed naraw l-aħħar waħda. Qed naraw l-aħħar waħda hekk fil-fatt anke l-ritratt ta' qabel ukoll is-stin tal-amara verament vintage ukoll. Biex tinnutaw li dawn l-affarijiet qed jerġgħu jiġu lura wkoll ħalli dak li jkun jgħid forsi qed jiena nagħmel din il-madum ġifieri qatt ma nista' nbiddel is-sufan. Le, tista' tbiddel kollox.
U din il-maduma partikolari, kemm mal-art, baqgħu tilgħin magħha mal-ħajt. Jiġifieri maduma arġajna b'ħafna vina, vina qawwija, ħanarġa' ngħid li hemm biċċa tagħti enormi ma' dik in-naħa, jiġifieri dejjem nadda. Min qed ibiħħilkom importanti li tgħidulu ċertu affarijiet, tridu tgħidulu li ma tantx għandi dawl ta' fil-post jew kamra waħda għandi dawl, tistgħu tagħżlu. L-istess maduma. Pro tażlu ġiex kuluri. Allura il-kamra il-kbira fejn tilqgħu in-nies fejn għandek iktar ftuħ. Għandek ftuħ u għandek iżjed dawl, tista' tuża l-maduma l-iskura. Però fil-kmamar l-oħra forsi m'għandekx daqshekk dawl. Skużawni, sani. It's okay, it's verament imorru, għax aħna naraw fl-antik id-dar ta' id-djar tal-Maltin, literalment kien jagħmlu maduma minn differenti fil-kuratur parti minnu, parti li ħor ta' taħt it-taraġ madum oħra, deħlin fil-kamra tal-li kelma, ġifier dawn l-affarijiet kienu jisiru. Għadhom isiru u ħajibqgħu jisiru minnar inkwiet ta' xejn m'għandniex dak il-problema li ħajkonna dana. Ħilkom importanti li tajdulu ċertu affarijiet minn qed ibeħilkom supposti saqsi u tażbux li qegħdi saqsi biex ikun fikkanagħu biex ikun jaf l-affarijiet tagħhom. Imma ħafna għall-parir u hawn ħafna designers tajbin. Hekk m'idkomx ċerti sibu xi designer tal-affarijiet. Monkey magazines għaw kemm tridu ġifieri the sky is the limit. Grazzi ħafna Stephanie, naħseb inti għandhom bżonn daqsxejn juice. Ejja naraw il-juice li prepara Luka lilkom illum. Għalla, ħaġa li għanna bżon, this is a booster. Apples, half pineapple, a bunch of parsley, a handful of kale, kale bellezza, which is absolutely gorgeous, il-broccoli, ok, 1/4 of a mung, ġifiri aħna għedin najdu jisom nejn furiet tal-broccoli, u l-wheatgrass powder, dal-wheatgrass powder diħal ħafna iktar u iktar fil-juices tagħna, anke dak li jkun jista' jiġġusja il-wheatgrass waħdu jieħdu bħala xott. Ġifieri dawn huma xi ħaġa interessanti mezz, hekk intkom m'għandkomx il-ħin li toqgħodu tiktbuhom dawn l-affarijiet ikunu dal-riċetta tagħna tal-juice ikun fuq il-Facebook page tagħna Better Living TV Show u hemmhekk aħna isibu il-juices kollha li għamilna fis-sensiela kollha. U dan nirringrazzjakom ħafna, hekk intkom m'għandkomx Facebook, ibatulna ittra, ibatulna SMS u aħna nistgħu nibatulkom ir-riċetta jew kull oġġett li jkollkom bżonn jew informazzjoni jew parir li għandna fuq il-programm tagħna Better Living. Issa, mill-juice li rajtu hemmhekk ħammorha xi ħaġa oħra ta' nutrition u llum dejjem meta nkun qegħdin nitkellmu fuq in-nutrition ħajkonna magħna il-James Muscat u r-raġun li James qed jitkellimna fuq in-nutrition għax hu qiegħed fil-mitla tal-affarijiet li jaf li huma tajbin għalina u bekk aħna inkomplu nippruvaw nagħmlu il-ħajja tagħna u speċjalment il-ħajja ta' tfal tagħna iktar healthy. Minn hawn ftit sekondi oħra, James Muscat. Nutrition, James. Ifimni, nutrition. Imma tajjeb, kollox tajjeb, mhux ħanatu xi ħaġa dry dik il-isal buskettu fix xejn. Suġġett interessanti telespettaturi kollha jaqblu magħna. Li meta nitkellmu mhux biss fuq l-ikel u fuq riċetti, però kemm hu xi ħaġa sabiħa li nitkellmu fuq in-nutrizzjoni. B'mod li nieħdu ħsieb aktar ta' saħħitna, nafu kemm hawn kondizzjonijiet u problemi u jinnemmen nittama li kulħadd jaqbel miegħi illi jekk noqogħdu attenti fil-nutrizzjoni, fil-dieta bbilanċjata, b'naqra eżerċizzju nistgħu nikkontrollaw ma nistgħux nevitaw ċertu kondizzjonijiet, però żgur mhux forsi nistgħu nikkontrollaw ċertu kondizzjonijiet anke kif huwa d-diabete u l-pressjoni għolja. Saret riċerka, però anke t-tobba jgħidulna illi l-eżerċizzju u t-tip ta' ikel li niklu ħajjejn biex nevitaw jew nikkontrollaw ċertu kondizzjonijiet. Excellent, excellent. Illum jidher li ħan tkellmu fuq il-vitella. Iva, jam. Il-vitella hekk qed nagħmlu l-ewwel ritratt, il-braġoli tal-vitella, il-vitella lum il-ġurnata nistgħu nixtru anke friska mill-ħwienet u x'hekk li jbigħu il-laħam. Il-vitella meqjus bħala laħam abjad
għal-daqstant, normalment ikun nieqes ħafna mix-xaħam u li fil-protein, kif nuwa kull tip tal-laħam, u għal-laħam abjad. Anka fil-ġemat li għaddew, tkellimna fuq laħam abjad, kif nuwa l-fenek u l-dundjan, il-sider ta' t-tġiġ, il-vitella bl-istess mod u laħam abjad u sustanzjuż ħafna għandu element ta' protein. Fuq kollox huwa versatili. Xiġifieri l-vitella tant hemm riċetti nistgħu nivvintaw bil-laħam tal-vitella, l-skaloppin għall-forn, l-riċetti onestament tant huma numerużi li għandu tajjeb il-vitella wkoll illi bħala toma jappella għal kulħadd tista' tgħid. Aw min forsi ċ-ċanga ma tantx jiggusta. Aw min il-majjal forsi joqgħod naqra l-mod minnu, però il-vitella tappella l-palat ta' ħafna nies, inkluż anka ż-żgħar. Tajjeb nibdew indarruhom minn ċkunithom, anka dan it-tip tal-aħam li inċidentalment Polen insibu nixtru diversi qatat tal-vitella, f'moħħiet qed niftakar fir-riċetta tal-ossu buko li jiġi qisu x-xikel tal-vitella nixtruha normalment roti, però kif qed naraw anke fuq il-screen bħalissa tista' tixtri l-kustilja, tista' tixtri il-top side tal-vitella, qed nitkellmu fuq vitella friska. Normalment meta ħanixwu il-vitella dak li jkun ħajqattaħinna pjuttost irqieqa bl-Ingliż ngħidula minute steak meta tkun iċ-ċanga, però bl-istess mod nistgħu nagħmlu l-escalop jew minute steak tal-vitella. Ħanixwuha dal-aħħar kont qiegħed f'post u ħadd il-vitella Milanez hija riċetta interessanti ħafna, ovvjament riċetta Taljana, oġbitni ħafna. Però jinni preferi il-vitella insajra b'mod sempliċi, għu għet naraw il-vitella misjura riċetta ta' ragu, ta' tip ta' stuffat, umbat servejnija fuq ftit aġin biex aħna nkunu inkorporajna l-elementi kollha ta' dita bilanċjata, għax l-aġin nafu li jipprovdi anka element ta' karboidrat, mbagħad innotaw anka l-preżentazzjoni b'mod sempliċi, però kemm huwa effettiv Polen. Dak naqra clean frisk u jkollok dik naqra salsa, xi ħaġa sabiħ ħafna. Il-vitella jien personali nippreferi nixwiha b'mod sempliċi. Aw min iħobb iżdil għall-marsala u l-imbit. Jien personali nippreferi nixwiha plain biex ngħidlek u mbagħad inżid ftit meraq tal-lumi. Ftit bżar melħ. Luk hekk iħobb ukoll. U hekk tkun tista' tapprezza forsi naqra ħjar it-toma bnina ta' dan it-tip tal-aħam. Qed naraw preżentazzjoni issa wkoll ta' Rajna. Ħana ġew naraw hekk joġobkom dak ir-ritratt ħalli jispjega Mr. Muskaros. Il-kontorn, innotaw anka l-kontorn. Kemm huwa importanti naf li xi kultant nirrepeti ruħi Polen, però l-kontorn meta qed inservu biċċa laħam tajba bħal din m'għandix għalfejn qogħdu nagħmlu l-patata moqlija, inżommu il-ħxejjeġ tagħna sempliċi, jekk jista' jkun ħxejjeġ dejjem friski u nfawruhom. Bl-Ingliż steamed, tajjeb biex anke aħna nistgħu napprezzaw. Il-palat tagħhom jibqgħu tajbin. It-toma tal-ħaxix u meta nfawru l-ħaxix inħalluh kemm xejn wieqaf biex aħna nkunu nistgħu ukoll nibbenefikaw mill-element qawwi ta' vitamini u nutrijenti li jipprovdu anke l-ħaxix. Braġoli tal-vitella b'mod sempliċi anke l-preżentazzjoni innotaw kemm hija xi ħaġa delikata l-vitella. Huwa meqjus bħala laħam kemm xejn delikat. U għalhekk normalment ikun kemm xejn iktar oli wkoll. Mhux se nikluha ta' kuljum, però anke forsi okkażjoni jew dak li jkun ħareġ darba f'ġimgħa mar f'restorant jew xi okkażjoni partikolari, xi ħaġa sabiħa li nipprovaw. Sabiħa li nbidlu daqsxejn id-dieta tagħna, anke tad-dar kif qatt inti fil-bidu James nibdew inderu wkoll anke tfal tagħna japprezzaw li
memx għalfej ħafna melħ, memx għalfej dak it-tomato sos, excuse me, l-oġġett. Il-verità. Kollox. Polen, għandek raġun, Malta niklu ħafna tiġiġ, ħafna majjal, anke ċanga. ċertu laħmijiet, miħomx daqsek popolari, dal-ħar semmejna anke l-ħaruf. Ħaruf, l-lum qed nitkellmu fuq il-vitella, tajjeb li nkunu naqra kreattivi, tajjeb u nipprovaw ċertu riċetti. Yes, exactly. Vitella wieħed mill-favoriti tiegħi nittama li min qed jarana l-lejla anke jieħu l-opportunità u jipprova dan il-laħam. Verament appetitus. Tajab ħafna u kif aħna nipprovaw nagħmu t-tfal tagħna kollinkwa oġġek, anke nibdew nagħmu wkoll it-tfal tagħna kif aħna nieklu. Noqogħdu bil-qerda flimkien mal-familja fuq is-sinar ta' ħadd dak li jkun għax inkumplementa l-ġimgħa daqsxejn out of bounds, kulħadd ħafna affarijiet, imma ngħidu let's do something special. And this is something special għalina personali u nibdew inderu wkoll it-tfal biex japprezzaw. Grazzi ħafna James il-bambini. Grazzi ħafna James. Issa ħamorru għal daqsxejn riklami u kif dejjem ngħidu hawnhekk fuq il-programm Better Living, hekk intkom għandkom bżonn minn dawn il-prodotti hekk joġobkom għamlu użu minnhom. Living jirringrazzja lil Windsor Interiors, Falzon Bathrooms and Ceramics, Prime Limited, Amrita Footcare and Wellness Center, Pet Love, Right Deal, Unicare Limited, St. Mary's Clinic, Il-ħanut ta' Shabby Chic għall-Amara ta' Set, Ausonio and Christine Floris, Pinkish Line għall-Fotografija. U għaddera ta' Polen nirringrazzjaw lil Cathedral Opticians, Eva Garden Gino għal-makeup u l-kura tal-ġilda, Natalie's Hair Beauty Lounge għax-xar u Adams Exclusive Ladies Wear and Accessories għal-ħwejjeġ. Unicare Limited ta' St. Luke's Road Gwardamanġa jipprovdu servizz speċjalizzat, prodotti ta' kwalità u soluzzjonijiet għal persuni b'diżabilità u bżonnijiet speċjali ta' kull età. Għall-aħjar kura ta' saħtek u ta' madwarek, żuru lil Unicare St. Luke's Road Gwardamanġa. Botox minn 90 euro, 25% skont fuq trapjanti tax-xar. Six-pack bil-4D Vaser Lipo, neħħija tax-xar abjad bil-laser. Trattament tal-PRP għan-nisa li qed jaqalhom xarhom. Microblading 180 euro biss, neħħija tax-xar bil-laser. Laser kart għal-sena, nisa 390 euro, u rġiel 540 euro. Trattament ġdid fuq l-stem cells, ġol-artrite tal-irkoppa. Dan kollu issibu ħan St. Mary's Beauty Clinic tal-Mosta. Tbati bxiu ġie fissaqajn, pexxun, irkubtejk jew darek? Għalfejn ma ċempilx lill-Amrita Footcare and Wellness Center li jinsabu fuq il-bypass ta' Birgir Kara fejn issibu nis professjonali li jagħtukom parir fuq suletti speċjalizzati. Dawn is-suletti huma ta' benefiċċju għal min jaqleb saqajh, għal flat feet u għal ħafna problemi oħra. Isiru fuq l-għamla tas-siq u skont il-parir ta' podoloġista kwalifikat. Amrita, għal kull għamla ta' suletti u żraben speċjalizzati. Il-kċina li dejjem xtaqt, moderna jew klassika. Kif jista' jkun li għandek bżonn tbiddel il-fridge, il-cooker, washing machine, freezer jew xi appliance ieħor u ma tmurx għand ir-radil ta' Bormla? Meta dawn mhux tal-li joħdulek l-oġġett il-qadim xejn, imma jagħtuk somma flus tal-oġġett qadim tiegħek. Meta tbidlu ma ieħor ġdid. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro tal-oġġett qadim. Mela gawdi minn din l-offerta tal-Partexen ġenwina li r-radil ta' Bormla biss jafu jagħmlu. Right Deal Bormla fil-pjazza ħdejn il-Bank of Valletta. Għall-akbar għażla ta' nuċċalijiet tal-vista u tax-xemx, irrikorru għand wieħed mill-ħwienet ta' Cathedral Optical imxerdin ma' Malta kollha. Jew ċempel fuq 21 226 020.
Iva, il-pets. Imma qabel ma nibdew mill-pets nixtieq nirringrazzjakom ħafna li qattu hemmhekk ukoll taraw ir-riklami għax kif tafu intkom ir-riklami huma ħafna ħafna importanti għall-programm tagħna Better Living. Pets, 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 kollum kien pets, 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 pets. Pets, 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 f'sied more like it. Mhux pets. Kolli niġbel mela tkellimna. Iva, x'suppost nagħmlu biex il-klib tagħna jkollhom ħalqhom nadif. Tkellimna fuq li din minn taħsellhom snienhom, l-spray, l-lotion mal-ilma. Però mbagħad hemm xi ftit affarijiet extras li nistgħu nagħmluhom ukoll. Sew jekk il-kelb tagħna jħallina naħsullu snienu u sew le, pereżempju, jekk inti għandek il-fizzju li qabel ma titlaq x-xogħol tihom dik ix-xi ħaġa tajba biex ma jimmissjaw biex joqogħdu jgermu pereżempju, jekk fluktat trid jinnaf ġust tal-laħam jew pjuttost iktar tinten mill-li tfur. Però nażlu trid bħal dental sticks u hekk li joqgħod biex jigerrem it-toma toġbu ma fl-istess ħin qed innatfu naqra. Jekk pereżempju ħanna tu toj, nippruvaw nażlu toj li apparti li jsommu okkupat u forsi soft toj xi ħaġa li waqt li qed jilgħab pereżempju jinġibit il da. Li huwa soft toy ħajju pjaċir bih. Għandu ballun dak li ntulu tal-kamoxxa li inklib ħobhom, imbagħad għandu di li meta ħaj joqgħod igerrem it-teething ring ħajkun qed inaddaf naqra jismin u kol, jinnaf per esempio l-entlers, da għuġġi tkellimna fuqhom, apparti li jisolvu na problemi biex li ma jgħodux jigermu nna l-amara, imma bihom tantu ma jibsin li ħabba li jibda jati fuqha, jibda inaddaf snin u kol. Anki dry food, per esempio, jekk inti għandek kelb żgħir u għadu snin u tajbin. U per esempio, aħna nafu kelb żgħir intuhom dry food żgħir, imma inti jekk trid tista' tagħżel dry food naqra size ikbar milli suppost biex waqt li qed jikdem qed inadda fis-sinna mhux daqgħu ġewwa u mam li ċekxin fis-snin. Nejn u naqra dawk l-affarijiet. Issa. Ħanqerbu suġġett kompletament. Kollin kif taf inti nirċifu ħafna minn inti li fil-kelb u kulħadd jaf kull min huwa jidħol Facebook u siti media soċjali. Daqandi li f'dak li daqandi li f'dak. Però sfortunatament ħafna drabi l-informazzjoni li jagħtu meta jintilef fil-kelb ma tgħinna xejn. Pereżempju, inutli tgħidli l-kelb intilef nhar il-ħadd meta? Id-date, għaliex intom tafu. In-nies jibqgħu jixxerjaw, mela inutli nibqgħu nixxerjaw ritratt ta' kelb intilef nhar il-ħadd xi erba' tutilu, inti meta tikteb intilef nhar il-ħadd ma nafx erba' ta' frar pereżempju f'dan il-post. Biex inti taf, illi jekk l-argument dal-kelb intilef il-Marsa illum il-ħadd u jiena għada nara kelb ħal-ormi jiġbħu, nista' ngħid alright, mill-Marsa seta' mexa mal-ħal-ormi, pereżempju. L-informazzjoni hija importanti. Jekk kienx libes kullar u di importanti. Għaliex ħafna drabi kien libes kullar għax idejqu. Ma jistax idejqu l-kullar. Inti importanti li meta ġibt kelb id-dar sew jekk kienu papi u sew jekk kienu edalt, trid iddarih minn day one bil-kullar u n-nejmtek Sewa. Irrelevanti jekk biex joħroġ jilbis il-ħarnis, il-ħarnis innażdaw ilu u l-libsu ilu qabel ma noħorġu. Imma l-kullar ġewwa u barra dejjem fonqu bin-name tag. Tajt tista' tibta barra u jaħrab. Tajt li xiex il-kelb tiegħi dejjem ġewwa għax darba jagħmel ilek. Jiena mos hekk siq waħda fil-qabar. U sema żiemel kelbi minn biex jaħdaq sek u niżilli jiġri fit-triq. Jiġifieri tajt xiex il-kelb ma tafx jiġri, forsi mhux għandek accident inti, forsi għandek ħruq. Fil-ġen ftaħt il-bib, għalmenu l-kelb libes kullar u nejn. Mhux dik importanti. Li niċċippjaw. Kemm għadna nisimgħu ċuċati bħal xi ħansa tiegħi żgħira tal-bowt titweġġaħħa, titweġġaħħa. Mhux issa ħadet injection. X'jiġri jekk il-kelb. Skużani qed nitħatta, imma x'kultant tajt. X'jiġri jekk il-kelb tiskanta. Forsi ftit nies jafu illi. Jekk jiena nsib kelb barra u mhux iċċippjat, jiena nista' ma nitkellem xejn u joġobni dal-kelb, ma nitkellem xejn. Nistenna seba' tiegħi. U l-kelb isir tiegħi. Ġiri importanti li l-klieb niċċippjawhom. Apparti minn hekk, mela irid ikollna l-kelb iċċippjat u dejjem li bes kullar bin-name tag. Issa x'se nagħmlu jekk inti l-finna dal-kelb. Ħanfittxuh, wara sigħa nassumi taqta' qalbek u tgħid Rapport mill-ewwel l-assa tal-pulizija jew ta' fejt toqgħod inti iva. Jew ta' fejt toqgħod inti jew ta' fejt lift il-kelb. Ma tagħmilx differenza. Ninfurmaw is-santwarji għaliex ġieli jkun hemm min sab kelb pereżempju ħadu ġo santwarju. Ninfurmaw is-santwarji kollha.
Meta ħan nibtolbu għallajnuna u ħan għabdu nixxerjaw fuq Facebook u ħan nibdew nibatu iktar ma tibat programmi ta' television, ta' radio, iktar ħajjejnu. Pero meta qed nibatu dil-informazzjoni ikollok bżonn. Ritratt tal-kelb sewwek jista' jkun, mhux meħud ġili nirċivi ritratti. Ritratt minn fuq ħadu ikollu ritratt fil-mobile u jibatu lek ritratt tar-ritratt minn fuq il-mobile. Ċviri importanti li jekk aħna bħalissa qegħdin id-daru qed nisimgħu dal-programm u għandek kelb inti, aqbatu tal-kelb ħudlu ritratt. Wiċċu u ġismu. Kollu. Okay. Biex jekk inqala xi ħaġa, u qed jista' jkun please mhux ikun qed iżommu xi raġel żaqqu barra. Għaliex irridu nżommu. Jew ħdejx it-tfal. Jew ħdejx it-tfal. Li ċerta ritratti ma nkunux nistgħu intellgħu fuq it-television. Importanti. Għax tajt fuq it-television, fuq il-Facebook dak li jkun. Fuq il-Facebook tagħmel żejt, imma xorta jekk inti tiżomm moħħok illi jekk inti ħattella ritratt ta' kelb qiegħed dejtifel. In-nies ħajxxerjaw għax in-nies jippruvaw jgħinu. Mela dar ritratt ta' parti jimxi qed idur id-dinja bil-kelb u bil-wiċċ tat-tifel jew tat-tifla u fuq is-sodda u żaqqu barra. Ġifieri importanti. Ġifieri inti qed tgħid, jiena ġibt il-kelb id-dar, okej? Isna ħadd il-passaport. Eżatt. Mela. Ma nassumux li l-kelb tagħna mhux ħadd iġrilu. Boy girl. Boy, itra minn qudiem kemm għandu żmien, il-kulur, għax forsi fuq il-ritratt ma jidhirx eżatt il-kulur. Hekk hux imsewwi, jekk le. Jekk għandu xi ċippa għandu l-kulur. Eżatt. Dawn l-informazzjoni, we just keep them. Forsi jieħu xi kura. Jekk kien xi mqaxxar għax inti jista' il-każ illi llum qed toħorlu ritratt il daw qiegħ tik. U jekk inti lef fis-saj, forsi għal kien mqaxxar. Mela inti apparti li tajb nieħdu naqa ritratti dejjem updated tal-klib tagħna. Imma inti, kien tista' toqgħod tgħid uħan qod nikteb li kien imqaxxar jew li kellu iktib. Iktar ma tagħti informazzjoni b'daqshekk ma fiha xejn. Telefon number u mobile number jiena dejjem ngħidilhom anke ġieli meta jagħmlu n-name tag jgħidu li ħa nagħmel it-telefon number u jiena ngħidilhom jekk inti tilflek il-kelb, inti taħseb li toqgħod id-dar tistedna it-telefon tad-dar. Probabbli ma x'tkun qed tiġri barra fit-tiġri. Mela nagħmlu mobile number. Hekk tit fuq in-name tag tagħmel iktar minn wieħed jew fuq dawn l-avviżi tagħmel iktar minn wieħed. Importanti mbagħad illi n-numru tal-mobile illi tajt il-dak il-mobile inżommu ċarġijat. Hekk hemm bżonn niġru power bank magħna. Jiġri dawk huma l-affarijiet illi fil-panik ma jgħaddunniex minn moħħna. Ħafna bi nkunu nixtiequ ngħinu, imma it is so good post niftakar darba. Sibna kelb aħna fejn konna noqogħdu qabel. U da tela Sacred Heart. U rrin ikontatlu, I think that's the dog li ntilef. Kont rajt il-poster ta' sliema. U tittara kemm ġew jiġru. Għax da, musa tajt, ħanqba u ħanqba mal-blokka tiegħi. Ħajtir dal-kelb, literalment ħajtir, u kellhom ħafna informazzjoni kif attenti. Ir-ritratt tal-kelb 100%. Il-kulur tiegħu vera Importanti li ġdew l-affarijiet jistgħu żelvaw lu jistgħu żelvaw l-ħajt. Very good. U da jkun il-pettana, it-tfal min jaf kemm jibdew jikbu, nieħdu daqsxejn ħin ngħidu iva, dawn l-affarijiet għandna bżonn. Korin, well done again, informazzjoni tajjeb ħafna ħafna ħafna. Daw il-punt ipollen, intellgħuhom fuq il-page jekk hemm. Yes, please. Definitely, ħafna ħafna ħafna. U mbagħad xikultant anke dak li jkun forsi ma jistax jaqbad il-persuna, ibatwa fuq il-Facebook page tagħna Better Living TV Show u aħna nadwa għal dak li jkun u nibqgħu inkomplu fuqa u kol. Issa ħammorru għal-feature ta' Dr. Frank Farrugia u Dr. Frank dejjem ikun qed jgħidilna l-ingravata. Il-parir tajjeb li għandna bżonn saħħitna u mbagħad iċ-ċajta. Għalik, Dr. Frank. Sellimlek tajjeb. Kelli meta kon żgħir. Mandi l-mara allerġika għas-sub ta' test. Mena, illum ħan nitkellmu fuq il-trattamenti tal-hair loss. Huwa suġġett li llum saret moda ġifieri li tqaxxar ix-xar, imma ovvjament ikun hemm min jew pjaċir bix-xar, speċjalment fin-nisa ġifieri. Ta' min jgħid li n-nisa x'in jaqbżu l-50 sena waħda minn kull tnejn tibda tara x-xar jirqaq u jeħfif. Ġifieri hija xi ħaġa komunissima ħafna. Fl-irġiel il-problema tibda aktar minn età żgħira, anki ta' 15-16-17, ħafna drabi f'din l-età jkun hemm element kbir ta' ġenetika. Ġifieri jew il-missier jew minnaħa tal-om, jew minnaħa missierhom ummijiethom ikun hemm problema li x-xar jibda jaqa'. X-xar jibda jaqa' minħabba dik il-ħormon jgħidu l-testosteron. Li din għal xi raġuni iġġal ix-xara tibda tirqa' u eventwalment tinxef u taqa'.
Fin-nisa, il-problema tibda wara ta' 50 sena għax peress l-ovaries ma jibqgħux jaħdmu, ġisem jipproduċi daqsxejn aktar testosteron. L-ewwel żewġ affarijiet importanti medikali li tittelemna fil-ħerlos huwa problemi ta' tajroid jew ħadid baxx, speċjalment fin-nisa. Xi nisa peress li mħabba minn ikollu heavy periods jitlef aktar dem, jitbaxxa l-ħadid u jkun hemm min saħansidra jqalu x-xar imħabba hekk. Ovvjament problemi ta' tajroid sew jiktaġġel ħafna jew bil-mod tista' wkoll tagħmellek ħerlos ġi ħafna drabi jsiru xi ftit testijiet tad-demm biex tkun ċert li kollu sew. Meta dak jiġi eliminat, imbagħad ovvjament it-trattament u hemm diversi. Hemm lotions li dawn hemm studji li juru li jaħdmu bejn 30 u 50%, ġifieri mhux kulħadd imur tajjeb magħhom, imma dan lotion iktar importanti jgħinu biex ix-xar ma jkomplix jaqa'. Anki minn ma jtellalu x-xar ġdid, peress li jgħinu ċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Bħala xampus, il-problema tagħhom huwa li x-xampu ma tantx idum fuq rasek, allura f'dawk it-3 minutes ħafna drabi ma jkunx hemm daqshekk kaffett għalkemm xi ftit dejjem jgħinu. Xampuż bażi fuq sopalmento jew kaffejna, affarijiet li jaħdmu biex jistimjulaw ix-xar jew inaqsu l-effett tat-testosteron. In-next step mbagħad hemm pilloli li wkoll jaħdmu kontra t-testosteron, mbagħad is-step ta' wara huwa terapja daqsxejn mhux ħanej ġdida xila statistiċi għal l-aħħar 5 snin fejn inti tuża l-PRP. PRP huwa tieħu parti mid-dem tiegħek stess, il-platelets, u tinjethom ġewwa r-ras biex inti tistimula il-basla saħansitra jitla xar ġdid għax qed tistimula l-stem cells, imma wkoll ix-xar li jkun ħajaqa it-tih revitalization u x-xar ma jaqax. U għat tip ta' trattament li jisir kors, ħafna drabi kun hemm min ikollu bżonn anke jerġa' jirrepetih wara sena, minn wara tnejn, imma huwa metodu li qed naraw li l-progression tal-hair loss qed tkun aktar slow, ġifieri x-xar ħajqalek aktar bil-mod milli qabel fuq sena tnejn tlieta tarah kważi qed jitlaq kollu, dan il-proċess inti qed tislowja u saħansitra anki ttella xar ġdid. Ovvjament l-aħħar metodu li huwa kważi 100% huwa l-hair transplant, fejn inti qed taqla' ix-xar minn wara u tpoġġi quddiem. Għax ta' jgħid li x-xar ta' madwar ir-ras li naħat isfel peress li t-testosteron ma jaffettwax jekk inti tipplantaħ quddiem dik ix-xar tibqalek hemm u ma taqax. Dawn huma il-proċessi varji, proċess ieħor li qiegħed f'evoluzzjoni huwa l-injezzjonijiet tal-stem cells. Fejn inti mix-xaħam tiegħek stess, tiżviluppa da x-xaħam u tagħmel extraction tal-stem cells u dawn jiġu injettati biex isiru tal-post u jsiru xar ġdid. Bħalissa qed isiru ħafna studji fuqu, diġà qed isir, imma qed nistennew bħala riżultat kemm huwa effettiv. So, u dan il-proċess huwa għal min biss qatt fadallu ftit xar jew totalment inti li fluxar u ġilda tipo. Dejjem hija minn qabel, mhux tħalli. Mhux jiġifieri minn totalment waqalu, there is no way for him to. Jukku għalu mbagħad it-transplant, imma dejjem l-affarijiet get them from the beginning, mhux tħalli kollox imur tagħhar. Alright. Ċajta kwik? Ejja, kjoġbu. Mena. Wieħed daħal għand l-avukat, ovvjament peress li l-ekonomija ma tantx tajba, qallu dott, qallu kemm ħadd iġini il-vista. Qallu jien iċċarġa 50 euros kull tliet mistoqsijiet. U jieħu qallu ej daqsxejn għoli. U l-avukat dalli qallu x'in it-tielet mistoqsija. Diġà kien saqsieħ tnejn. Tajjeb, thank you very much, Dr. Frank. Grazzi inti. Grazie ħafna Dr. Frank u nirringrazzja wkoll il-Luk li imla dak is-slot ma' Dr. Frank għalija. Issa ħammorru għal spiritual quote, dawk bdejjem ngħidu, xi ħaġa verament sempliċi. When the whole world is running towards a cliff, he who is running in the opposite direction appears to have lost his mind. Xi tfisser din? Ġifieri xogħoltan fil-ħajja namlu qisna n-naċ, hekk in-naġa qed tmur post, kulħadd jiġri l-istess post, in-naċ kollha imorru l-istess mod. Imma appena xi ħadd imur
Innaħa l-oħra jgħidu le, da mhux qed jagħmel sew. Aħna rridu fil-ħajja tagħna rridu, jiena ħa ngħidilkom kif ngħix ħajja tiegħi. Rridu li nagħmlu x'naħsbu li huwa tajjeb għalina. Hekk aħna ngħidu le ma naħsibx li dik is-sitwazzjoni hija totalija, tinkwitawx lill-ħbieb jew il-familja ħa tgħidulek Inti ħal, you going to upset the boat, jgħidu, per eżempju, ħa tagħmel xi ħaġa li issa mbagħad kulħadd ħa jibda jgħid tara x'qed tagħmel u mhux qed tagħmel. Jiena dejjem ngħid, do not be a follower, be a leader. Ġifieri inti mhux dejjem tkun bħal ħaġa timxi wara dak li jkun, inti l-lidja l-ħajja tiegħek. U minta inti tkun qed tillidja l-ħajja tiegħek u inti tkun qed tagħmel affarijiet li inti taħseb li huma sew, li huma taħseb li huma tajjeb għalik, tinduna li jew forsi ma tindunax imma inti tara lin-nies wara ikunu qegħdin observing, jobservaw il-ħajja tiegħek ukoll. Ningrazzjakom ħafna li rajtu miegħi dik id-daqsxejn spiritual quote ukoll qattu tismawni. Issa ħammorru minnu fih għar-riklami u kif dejjem ngħidu hawnhekk fuq il-programm Better Living, hekk intkom għandkom bżonn minn dawn il-prodotti, hekk joġobkom għamlu użu minnu. Better Living jirringrazzja lil Windsor Interiors, Palzon Bathrooms and Ceramics, Prime Limited, Amrita Footcare and Wellness Center, Pet Love, Right Deal, Unicare Limited, St. Mary's Clinic, Il-ħanut ta' Shabby Chic għall-amara ta' Set, Ausonio and Christine Florists, Pinkish Line għall-fotografija, u għaddera ta' Polen nirringrazzjaw lil Cathedral Opticians, Eva Garden Gino għall-makeup u l-kura tal-ġilda, Natalie's Hair Beauty Lounge għaxxar u Adams Exclusive Ladies Wear and Accessories għal-ħwejjeġ. Unicare Limited ta' St. Luke's Road Gwardamanġa jipprovdu servizz speċjalizzat prodotti ta' kwalità u soluzzjonijiet għal persuni b'diżabilità u bżonnijiet speċjali ta' kull età. Għall-aħjar kura ta' saħtek u ta' madwarek, żuru lil Unicare, St. Luke's Road, Gwardamanġa. Kultura tas-saqajn kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar irrikorru għan tamrita li ninsabu fuq il-bypass ta' Birkirkara kif tikser għal-ġotta Paris. Importanti li jsiru check-ups għas-saqajn speċjalment tat-tfal li jkunu għadhom qed jiżviluppaw biex jevitaw problemi fil-futur. Għal aktar informazzjoni, ċemplu Amrita fuq in-numri li hemm fuq l-iscreens tagħkom. Stil, kwalità u klassi. L-aqwa għal darek. Dawn il-klib u l-qtates qed ifittxu l-imħabba u l-ferħ li int biss tista' tiegħu. Better Living qed joffrilek din l-opportunità bħala parti mill-kampanja biex inħajru aktar adozzjonijiet mis-santwari. Ċempel issa fuq 794501-70. Botox minn 90 euro, 25% skont fuq trappjanti tax-xar. Six-pack bil-4D Vaser Lipo, tneħħija tax-xar abjad bil-laser. Trattament tal-PRP għan-nisa li qed jaqalhom xarhom. Microblading 180 euro biss, tneħħija ta' xar bil-laser. Laser kart għal sena nisa 390 euro u rġiel 540 euro. Trattament ġdid fuq l-stem cells ġol-artrite tal-irkoppa. Dan kollu issibu ħan St. Mary's Beauty Clinic tal-Mosta. Nirringrazzjakom ħafna li qattu segwu ir-riklami. Wasalna l-parti tal-programm.
kif inkollu ngħid antiques, imma dawn mhumiex antiques, dawn huma the future antiques. Imma ħafna Maltin u Awċin għandhom minn dawn it-tip ta' xogħol li ħadd araw. Araw x'sibtilkom dil-ġimgħa. Dil-mejda tista' tikkwestawha kullum kien. Issa, apparti minn hekk, meta kont qed nuri dak is-set li ftaħt kombinazzjoni l-ġimgħa li għaddiet, dak il-blu li għatilkom li huwa from Japan, jien iktar naħseb Japan. Sinju, malajn qatt li Paulin, qatt li da Muri. Għax hi qed tiftaħ ukoll, mhux fair, imma nżomma, apparti. Dan huwa set ieħor, kif kont qed għattilkom fuq dak is-set qisu ta' toiletta li jgħidkom il-ġimgħa li għaddiet. Imma da huwa what they call a cruet set ikollok. Cruet set ġifieri jkollok il-tażejt, tal-ħal, tal-melħu bżar u fuq wara ikollok ukoll il-mustard pot. Da kulħadd isib, kulħadd għandu xi ħaġa bħal di, ġifieri no problem. Imma dan is-set u imma dan id-disin partikolari, all right, hekk tinnotaw kif qiegħed qed taraw hawnhekk jisu the landscaping tilgħalaw fuq, għandek id-dawjatura mas-siġar, għandek iktar affarijiet, eċetera. Dawn qed jimitaw dan disin daqsxejn Clarence Cliff. Clarence Cliff hija artista Ingliża li kienet tħobb tagħmel ħafna dawn. Fil-fatt imbagħad rajt qalt like, oh no, I don't think so. Attila, I think it's Japanese lusterware imitating Clarence Cliff. No problem. Għax huma m'għandhekx miktub li taħt xejn m'għandek okay, għandek made in Japan. Ġifieri aħna mela dawn issa qed immorru after 1910. Meta ġiet il-McKinsey Law li bil-forsi rid ikollok it-tempru. Imma dawn they didn't care ta, ġifieri, għaliex, għax again, dan huwa l-istess eżempju. L-istess eżempju ta' li ċertu souvenirs immexxu, jammorru, waddab il-marka, fil-fatti, meta inti wieħed jara, ħa nara. Per eżempju, għawek, m'għandek xejn miktub, ok? Naf li huma from Japan, again, pala aħna pala collectors intkom ukoll il-Maltin u Awċin qegħdin isiru ukoll esperti biex intkom tkunu tafu fuq l-affarijiet tara llum tarada tkun taf mal-ewwel tinnota li huma x'inhuma. Mela da m'għandux marka. Ħa naraw, okej, da għandek daqsxejn timbru imma iffejdjat fil-fasti dawn kienu just tik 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 artist wieħed jagħmlu and I'll tell you why. Li mhux kollha għandek il-dana. Għax jieħu l-ħin. Jieħu l-ħin biex toqgħod tagħmel it-timbru. Ġifieri huma jippreferu l-artist qed jimla għax dan hand painted qed jagħmilek id-disinji li għandek hawnhekk milli dak li jkun joqgħod jistempja il-marka. Ħa nara malajn forsi hemm. Again, qed tarawha ftit ejja mmorru daqsxejn ta' malaj. Again, ftit issa. Da is-sabiħ tiegħu huwa da. Komplut. Saħan sitra u koll hemm il-kuċċarina, dil-kuċċarina naħseb u koll zidet warax, I think it's silver plating, this, all right. Lebda ċib, stoppers huma perfetti. Diffiċli biex isib stoppers perfetti bħal dawn, ok? Kważi laqas naħseb intużat. Bħala prezz 50 to 60 euros? Perfect condition. Hekk mhuwiex perfect condition, kif qed naġa' ngħidilkom, kif għadilkom fil-passat, jagħmlu ħafna minnhom. Hekk mhux perfect condition, the price goes half the way, 30 euros, ok? Minn ma tasibu oġġett perfett bħal da, ożuh għax dan huwa l-passat li qegħdin nibdu b'ġeġir bih illum. Ningrazzjakom ħafna li għattu issegwu dik il-parti wkoll tal-antiques. Min jaf kif qegħdin tgħidu li intkom iva, għandi bħal dak is-set, għandi bħal dak is-set. L-iktar importanti li jkun perfett. Għax kif għattilkom dak it-tip ta' xogħol ġewwa Malta, ġew ħafna minnhom. Imma sfurtament xi kultant jgħidu mela melħu bżar u tal-mustard imorru għan xi ħadd. Il-salt and pepper
Il-Olimpigger morru għan xaħat iħor u jisset jinfired. Tamlu għomġ dawn l-affarijiet, għandek set. U speċjalment jisset ikuwa perfett, zommu, ożżuħ u taraw kemm tieħdu pjaċir ukoll tarmaw bih, jew inkella anke tużaħ, dawk huma Glejzi għati tista' tużawhom ukoll. Issa ħam morru għal ftit riklami, kif dejjem ngħidu aħna hawnhekk fuq il-programm Better Living, hekk intkom għandkom bżonn minn dawn il-prodotti, hekk joġobkom għamlu użu minnhom. Better Living jirringrazzja lil Windsor Interiors, Palzon Bathrooms and Ceramics, Prime Limited, Amrita Footcare and Wellness Center, Pet Love, Right Deal, Unicare Limited, St. Mary's Clinic, Il-ħanut ta' Shabby Chic alla Mara ta' Set, Ausonio and Christine Florists, Pinkish Line għal-fotografija. U għaddera ta' Polen nirringrazzjaw lil Cathedral Opticians, Eva Garden Gino għal-makeup u l-kura tal-ġilda, Natalie's Hair Beauty Lounge għax-xar u Adams Exclusive Ladies Wear and Accessories għal-ħwejjeġ. Ċina li dejjem xtaqt, moderna jew klassika. Għand Pet Love tal-iklin minn barra li jintista taħsel il-kelb tiegħek fis-self-service dog wash, issa qed joffru wkoll servizz ta' grooming, fejn il-kelb jew qattus tiegħek jingħata l-akbar attenzjoni. Issib servizz ta' tqaxxir, ħasil, tindif tal-widnejn wejn il-glands, kif ukoll tuħ ta' dwiefer. Kollox bluzu ta' prodotti tal-aqwa kwalità. Għall-appuntament ċemplu 27-418-812 jew irrikorru personalment għand Pet Love triq Dunkarm li klin ħdejn ir-roundabout ta' Ħallija. Falsons, Bathrooms and Ceramics, Psyla Street, Santa Venera. Ta' tkun qed tippjana l-ikla tiegħek, ftakar li Prime Meat Chops joffrulek għażla kbira tal-aħam għal dieta bbilanċjata. Ixtri bil-aqal u żomm saħħtek dejjem f'moħħok. Għażel Prime, għall-aqwa kwalità, varjetà, servizz u valur għal flusek. Għatakom ħafna li għattu segwi reklami kif intkom tafu dejjem naġa nirrepeti li il-reklami huma parti importanti ħafna tal-programm tagħna Better Living. Issa ħam morru minnu fih għall-interiors u meta jkollna wkoll l-interiors besides Sil Stephanie Falzon ikollna l-Mr. Ian Gallia. Kif qegħdin taraw hawnhekk għand il-Mr. Ian Gallia u nkun qegħdin nitkellmu fuq il-kċejjen. Fuq il-kċejjen l-lum nitkellmu fuq il-kċejjen. U prodotti ġodda materjali ġodda li jintużaw u teknoloġiji ġodda li jintużaw fil-ċejjen. Bħalma naraw ktar qudiem, aħna ċina nafuha bħala tal-injam. Illum diħal kultura tirriċikla il-materjali u l-affarijiet li. Illa tax'iex ikunu mamur. Issa ħareġ materjal li aħna nsibu bħala paper stone. X'ikun dan huwa il-kelma paper ħadd tikqata' tgħid mal-Ċina. Huwa tip ta' materjali li l-Ċina tiġi. Il-materjal huwa riċiklat u mbagħad jinħoloq minnu jinkesab qoxra tal-injam u flok nużaw dak li nafu ħana bħala mala majni u chipboard. Ġewwa bażikament huwa karta pressata b'ċertu tip ta' teknoloġija ngħidlek, jiġifieri mhix ġest karta. Però mbagħad tkun issirja ta' fl-injam stess, qoxra tal-injam, tiġi ħafifa ħafna il-biba polen. U ma tagħmilx movimenti, aħna mal tonafu peress li l-aflarja ta' għana nafum detaj un kalab changes in temperature, nafu l-materjal l-injam specialment jgħamil ċertu movimenti jista jimbarram, jista
20 kilo da. Kul da per esempio nkun qed intellaw naġaw il-bieba għax tagħmel daqsxejn dak il-movement. Issa din issolvi il-problema. Ara, għal meta naraw fir-ritratti, din hija tip ta' bieba ġdida għandha frame tal-aluminium. Mbagħad il-qoxra li njama aħna ngħidlek, ħanżilu xorta hija njama, teħel letterarment fuqha. Tajli x'inhu l-vantaġġ tagħha? L-vantaġġ tagħha hija li l-bieba ħafifa ħafna. Movimenti ma tagħmilhekx biex evitajt li timbaram lek bieba ma' żmien dal-affarijiet u fl-istess anke ċappetti stess, sa wkoll ikunu ta' kwalità, imma għandhom pis inqas fuq, m'għandhom jiservu iktar. Ġifieri se long lasting ngħidlek material. Hija xi ħaġa li hija ġdida suq tagħna imma bħalma dejjem ngħid. Jien uħob ngħid li aħna t-teknoloġija huma ta' tasal għalkemm aħna avvanzati nippretendu nafu ħafna, imma tasal ftit wara pajjiżi oħrajn. Diħla ħafna. U nemmen li huwa prodott tajjeb ħafna s-suq lokali, għax nafu l-hom dita li hija problema kbir il-pajjiż. Dan solvejna letteralment il-problema tal-hom dita. Ġifieri dan jiġi garantit li huwa heat u water resistant. Ukoll. Ukoll. U fl-istess ħin hija kunċett ħanejtek ta' ta'. Kollox isir minnu imwejjed siġġiet. L-imwejjed qed isir l-ġuħ tagħhom. Però ifimni l-kċina ħanejtek il-qafas tagħha baqa' l-istess bħalma kien. Lekin nafu ħana mala minju l-eminate. Imma l-bieba qed isir minn dak tip ta' materjal. U bażikament l-istess press bħalma tixtri l-eminate normali, biex tħallas iktar. Però bħala prodott. Bħala finish. Ekk, bħala prodott huwa finixxjat iktar u anke hardwaring iktar. Dan huwa l-istess, hija l-istess bieba b'int ixettar x'inta mill-faċċa tagħha. Hija bażikament hija l-istess bieba tal-injam. Imma x'inta l-qafas tiegħu minn ġewwa, issib dak il-frame tal-aluminium. Dan ġibtu biex tidher il-vina, x'inta tara close-up forsi tara l-qofol tal-vina. Il-vina tagħha anke fl-injama stess fonda aktar, allura tarik tiktar dak l-effett tal-injam solid. Bħalma tara hawnhekk. Qed naraw iktar mill-viċina. X'inta hekk, fil-verità għandek l-ewwel 5 mm huma injam vera. Ta' kif l-antik konna namlu il-fuljetta. Il-fuljetta, però mhix dik it-tip ta' fuljetta li tagħmel. Ovvja, imma biex ngħidu dan. Tiġi tkompressata bisħana u dal-affarijiet ġifieri biex hemm. U anke l-effett tal-vina stess, ettra, vina kontra xurxin u. Anke bħala kuluri u xek. X'int ħares li anke pereżempju dak il-witch li ntuż hemmhekk, ettra, il-witch tal-Ċina. Tal-cutting board, qegħdin nitkellmu aħna. Eh, cutting board. Dik ngħidu hekk. Ħolqu this level fil-witch, dak huwa minnu l-istess. Issa dak x'int mort missu bidejk, letteralment huwa x'int tħossu huwa njam propja. Bil-groove, bil-vina, bil-ingrop. Ok. Ġifieri dak ħassibu hemmhekk xorta. Però ġewwa fin-nofs tiegħu u dak li semmejt jiena huwa paper stone. Hija karti riċiklati, pressati b'ċertu mod u b'ċertu materjali ma' xulxin li jiġu letteralment solid. Hawnhekk ifhimni, u rejt qed nuru kulur ieħor għax biex nuri li dal-materjal jiġi f'kull kulur, ovvjament u f'kull stain, whatever jew bil-vina jew plain. U tista' taħdem bih qisha qed taħdem l-injam. L-injam, l-injam, u fin jew bażikament hija xorta huwa injam għax fħar mill-aħħar l-karta tiġi mill-injam tal-ġi. Kont se ngħidlek fil-fatti. Imma hija kont ġejda bieba ħafifa ħafna ħobb nsemmiha di ħafifa ħafna. Għax tibqa' letteralment tal-ikwali jekk jgħaddu 20 sena fuq din tibdel il-kulur. U tibqa' tal-ikwali. Ġifieri anke jekk ikun f'kamra kif qegħdin naraw hawnhekk mimlija xemx. Ara, eżatt. Ma jiġilha xejn. Ma jiġilha xejn. Vantaġġ ieħor li għandha, pereżempju hawnhekk, il-bieba hija twila ħafna taraf il-juni stawra. Ekko. Bida tibta materjal m'għandekx problema timbaramlek. Bi tibqalek narġanaj tibqalek tal-ikwali ma' tolda żmien. Interessanti. Interessanti. Xtaqt nirja biex ikun jafu xaw fis-suq. Inti kċina biss tista' tagħmel minn dawn il-mod. Issa fil-kċejn qed jiġiem ovvjament ma stmin iġejn jiġu anke fil-bedroom sew. Mhux hekk, xi ħaġa verament interessanti, xi ħaġa li aħna bħala Maltin u Ġin għandna nfittxuha wkoll, speċjalment hekk noqogħdu fil-flats daqsxejn. U anke djar antiki li jkunu. Fil-fatt ħafna drabi jgħidu ma nista' nagħmel xejn għax kull darba li nagħmel xi ħaġa jew nisma' l-injam jitkellem waħdu. U għawek għanna soluzzjoni, kif għedin taraw, Mr. Gaja dejjem jiġu bennna affarijiet interessanti immens. Bħal misidnin kolla li kolli aħna fuq il-programm Better Living, ħalli għanna nkunu nafu xejn minn barra fis-suq. Għax kultant narawhom forsi fuq l-internet, eċetera, eċetera. Imma verament jeżistu dam ta' Mr. Gaja kull qed jitkellem, wieħed jista' jmur xi ċertu ħwienet jgħidu iva, ħanara eżatt bidejja, ħammis bidejja, ħanara l-kwalità li hemm bidejja. U bekk inti tkun taf li qed ikollok prodott verament ġenwin. Nirringrazzjak ħafna Ien, ningrazzjak
ukoll nisib tilħin li tiġi fuq il-programm tagħna Better Living. Allum ha nifqu hawnhekk nirringrazzjakom ħafna, tinsewx tmorru tagħtu dejjem nirringrazzjakom ħafna ukoll tal-konkorrenza li kellna on the 17th meta intkom ġejtu tagħtu id-dem ukoll din hija xi ħaġa li għandha tkun nirringrazzjak ħafna Ray. Għal-mara kull erba' xhur li mmorru nagħtu dem għall-irġiel kull klitxu. Hudu l-identity card ma'kom u bekk tkunu tistgħu tagħtu qudiem inkunu qegħdin ngħinu l-Maltin u għawċin ħudna. Nirringrazzjakom ħafna, nintaqgħu ġimgħa d-dieħla.